Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed jiġu ngaġġati 150 infermier fis-sistema tas-saħħa f'pajjiżna. U ħabbar dan f'kollegament telefoniku waqt il-programm Sibt il-punt fuq One Radio, is-Sibt filgħodu. Tal-aħħar ta' dan ix-xahar jew l-aktar l-ewwel ġimgħa ta' Awwissu nkunu qegħdin nimpjegaw mal-150 ners ġdida fis-servizz tas-saħħa tagħna illi dieħa tagħti mbagħad imbuttatura qawwija biex inkomplu naqsu dawn il-waiting list biex inkomplu nżidu s-servizzi tagħna. Fil-fatt, id-Deputat Prim Ministru tenna kif Malta tagħmel parti minn grupp ta' pajjiżi dinjin li tant kemm għandhom sistema ta' saħħa avvanzata u dejjem qed tispandi li dejjem ikun hemm bżonn ta' iktar ħaddiema f'dan il-qasam. Konna ngħidu pajjiżi li għandhom sistema ta' saħħa żviluppati mhux problemi. Pajjiżi fejn is-sistema ta' saħħa mhix żviluppata għandhom bżonn aktar staff. Fil-verità ġiġi bil-maqlub. Dawk il-pajjiżi li għandhom sistemi ta' saħħa żviluppati tant qed jaspandu s-servizzi li mhux qed inlaħqu biex nitrenjaw. Intant id-Deputat Prim Ministru għat l-intervent tiegħu fakkar ukoll kif ftit tal-jemilu mal-10,000 anzjan u anzjana setgħu jibdew igawdu minn mediċina oħra b'xejn. Mediċina li se tuħu post il-mediċina Xarelto jew Riverban u li se tħalli aktar flus fil-bwiet tan-nies biex bekk twettqet wedaq elettorali oħra fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista ġdid.